not. Jidhru l-ak li jom nil-tsew? Stajt ikkawżajt incident. Taf li kien hemm tifla ta' tliet snin f'dik il-karozza? U ġralla xi ħaġa! Kont gawdih il-miliet. Int miliet. Int kif tħadd fil-karozza tiegħi? Kelli niġi ewwel li x-latitudni tiegħek fit-triq. Inaċċettabbli hu. Inaċċettabbli. Bħal ħadd ieħor tinsuq ta'. Arega ħares. Iqfilhom. Rejt kortezija fuq it-triq. Inti xa tħossni spirtu tal-miliet? Fit-triq ftakar fl-ispirtu tal-miliet. Il-festi tajba. news.transport.gov.mt